Għal-ġim oħra kien idvella jsejn bil-komu jilqakom għal-edizzjoni oħra ta' Tiġrijiet Biss. Tiġrijiet Biss li anki matul din il-ġimgħa ħana tuħarsa lej dak li ġi organizzat fl-aħħar ġranet fil-korsa tal-Marsa meta nhar il-ġimgħa saret l-erbgħin laqgħa tal-istaġun. Ikun ukoll servizz interessanti mal-manager u trainer professjonali Malti fl-Iżvezja Massimo Vassallo wara li dan kien f'pajjiżna għal ftiġranet ta' vaganza. Għalhekk nilqakom għal-edizzjoni oħra ta' Tiġrijiet Biss. Il-laqgħa tal-ġimgħa suppost li kellha tibda b'tiġrija tal-klassi Koper, iżda din kellha tiġi posposta l-ħadd 30 ta' Settembru. Dan minħabba li kellha tibda u titwaqqaf dar tejf nofsa minħabba żewġ inċidenti separati. L-ewwel inċident involva li d-debba Esmeral Daran u sewwieq tagħha Brian Green li l-Brian inawgurawlu wkoll fejqan ta' malajr. Fit-tieni inċident kien żgħud misjuq minn Joe Kembri li waqa' ħabta u sabta f'nofs id-distanza. Sfortunatament dan iż-żimel Taljan miet dak il-ħin stess. Intant, it-tieni tiġrija kienet riservata għal żwiemel tal-klassi bronz. Kien 600 metru mitmim li Orio de Marancourt, misjuq minn Frenċu Kassar, beda jżid fil-veloċità biex ħattilet rebħan fila tiegħu minn King Boydu dan Linus Pott u Omega Duqar Pant. Għaddejna wkoll għat-tielet tiġrija oħra tal-klassi bronz fej sprint fid-dritta finali wassal ukoll il-Morgan Kane misjuq minn Sean Portelli biex iħu t-tielet rebħa tiegħu. Dan qudiem Silla Bab fit-tielet post Simon Sergi fir-raba' post Noli De Marey. Tibda wkoll hawnhekk ir-raba' tiġrija tal-galopp klassi A distanza qasira ta' 1250 metru b'numer Cheeky Jack misjuq minn Charlie Vella b'tnejn Mr. Roxy Music Demis Zammit. Mbagħad kellna wkoll bil-numru 3 lil Timolin Ramon Grima bl-erba' kellha tiġri no telling iżda ġiet skraċjata bil-5 Capitol Hill Eric Zammit u bis-6 Friars Court misjuq minn Michael Sultana. Mill-gaġġa ta' tluq bdiet l-aktar b'saħħitha hawnhekk anzi beda l-aktar b'saħħtu Demis Zammit b'Mr. Roxy Music flimkien ukoll ma' Ramon Grima u Timolin. Mbagħad kellna wkoll bidu tajjeb għal Charles Vella permezz ukoll ta' Cheeky Jack u dawn it-tlieta għamlu dak kollu possibbli biex jinqataw mill-kumplament sa mill-ewwel metri ta' tiġrija hemmhekk issa dawn il-żwiemel tal-galopp qed jerżqu wkoll lejn id-dritta finali jinqataw għalihom Mr. Roxy Music Timolin u anki Cheeky Jack kif issa nitlu wkoll fid-dritta finali naraw l-andament ta' din it-tiġrija fl-aħħar metri u s-suċċess ikun hawnhekk għan-numru 1 Cheeky Jack misjuq ukoll minn Charles Vella u din Timolin fit-tielet post Mr. Roxy Music. Fit-tmiem ir-raba' tiġrija, is-sewwieq veteran Frenċu Kassar ġi premjat bħala l-aħjar sewwieq għax-xahar ta' Lulju. F'dak ix-xahar, Kassar ta' 63 sena rebaħ żewġ finali permezz ta' Milord Barbes u Orion de Marancourt, dan barra li kellu wkoll xi rebħiet u pjazzamenti oħra. Minaħat għandna wkoll ħadna kummenti mingħand Frenċu Kassar dwar dan is-suċċess u dwar il-karriera tiegħu. Bħalissa nara oġġett kbira li jux, peress li tikber fi żmien mbagħad terba' xi ħaġa ktara kbiru. Minor barbe kien ili nagħmel tiġri tajbin bih, mbagħad xerba darbiet it-tieni però żiemel konsistenti dejjem qalbu tajba u fl-aħħar nexxieni nirbaħ l-aqwa final bihom. Dement li nħossni b'saħħti ngħid nista' nirkeb fuq żiemel tibqa' ħel ma tirbeħ xi ma tibqa' daqsxejn fuq tiegħek. Nispera t-tifel ma jitfix kellx kif tnejdu u jieħu interess fihom. Is-Sur Giorgio Aksisa f'isem Anthony Aksis & Sons ippremja lil Kassar. Għaddejna wkoll għal ħames tiġrija klassi Silver id-distanza 2640 metru wkoll b'numru 1 Urugan Dukruwe
Larsen mifsud bit-tnejn Olimpio Deloya, James Carabol bit-tlieta Orgeat Ronald James, bl-erba Las Highland, Sandro Kutajjar bil-ħamsa, Toronto Launcher, Jeffrey Sherry, bis-sitta Nava Naya Hanover, Sean Formosa, bis-seba Olifant Dupois, Franz Tanti, bit-tminja Flying Gas, Jonathan Farrugia, bit-disa Noe Deludat, Kevin Shiberas, bl-ħaxra Nimfeta, Dubizwar, Franz Farrugia, bil-dax Messio Jocelyn, Steve Grishti, bit-nax Sweep the Floor, Franz Gauci, bit-13 Prince Fullevoix, Joe Bartolo, bl-14 Lotus Dugot, Andrew Spiteri, bil-15 Mr. Snowman, David Ellulu, bil-16 Coco Loco, Missiu minn Jesmar Gaffa. Tiġrija li kellna fija l-bidu tajjeb għan-numru 12, Sweep the Floor ta' Franz Gauci, per issa dan iż-żiema li qabeż ukoll minn Jonathan Farrugia u Flying Gas. Ikun Flying Gas li mar qudiem fost l-oħrajn dan iż-żiema issa ikun segwit ukoll tnejn fuq il-naħħa ta' barra 100 u qed joħodlu wkoll l-ewwel pożizzjonijiet insibu wkoll il-żiemel bin-numru 7 Olifant Dupois missju minn Franz Tanti. Olifant Dupois mar qudiem però issa wkoll qed nosservaw li qed ikollna wkoll attakk ta' partiċipant ieħor fuq in-naħa ta' barra dan huwa Olimpio Dullio missju minn James Carabot. Għalhekk Olifant Dupois fl-ewwel post minn Olimpio Deloya, mbagħad fit-tielet pożizzjoni naraw ukoll il-Flying Ass ikompli jiġri wkoll fuq in-naħa ta' ġewwa meta dawn iż-żwiemel tal-klassi Silver jerġgħu jduru għal darb'oħra minn quddiemna. S'issa jibqa' Olifant Dupois jiġri fuq in-naħa ta' ġewwa, però mija wkoll qegħdin jingħaqdu kemm il-numru 2 Olimpio Deloya u 3 fuq in-naħa ta' barra jitlaw kol Jesmar Gaffa permezz ta' Coco Loco. Mbagħad wara Coco Loco javvanza wkoll għal darb'oħra Flying Ass. Kif tistgħu tinutaw mill-filmat, it-tiġrija għadha miftuħa għal kull riżultat fejn dejjem naraw fl-ewwel pożizzjoni lil dan in-numru 8 Flying Ass. Anzi, dan iż-żiemel li jkun hawnhekk misjuq minn Franz Tanti Olifant Dupois, ikun Olifant Dupois li issa wkoll ikun attakkat u anke jkollna kambjament fl-ewwel pożizzjoni meta qed ninnutaw li qed imur quddiem Olimpio Deloya, ikun James Carabot li jpoġġi quddiem lil Olimpio Deloya, però jidher ċert li issa dan iż-żiemel ikollu jiffaċċja wkoll l-attakk tan-numru 16 Coco Loco ta' Jesmar Gaffa, kif dawn iż-żwiemel tal-klassi Silver iduru wkoll għat-tmiem ta' din it-tiġrija. Nibqgħu naraw lil Olimpio Deloya attakkat ukoll minn Coco Loco u 3 fuq in-naħa ta' barra jkollna wkoll ir-reazzjoni f'waqta anki ta' dan il-żiemel bil-numru 8 Flying Ass u jkun Jonathan Farrugia li jtem l-ewwel bi Flying Ass fit-tieni post Olimpio Deloya segwit minn Coco Loco fir-raba' post Prince Fluvoir. Fl-aħħar ġimgħat kien hawn Malta Massimo Vassallo li mad-dilettanti ta' dan l-isport m'għandu bżonn ta' ebda introduzzjoni. Wara li għal numru ta' snin dan iż-żagħżugħ ħaħsieb iż-żwiemel ta' missieru Antwan li fih wellet l-imħabba lejn dan l-isport ħalla Malta biex mar jaħdem professjonali fl-Iżvezja. Iltqajna ma' Massimo fl-istallel ta' missieru Antwan fil-Busquet, stallel mill-isbaħ organizzati u armati minn kollox. Illum Massimo Vassallo jitkellem il-lingwa Żvediża daqs li kieku jitkellem dik Maltija u jikkunsidra li sewwi ta' esperjenza twila Raymond Clifton bħala l-ewwel għallim tiegħu. Sta jsejni ħalhekk x'ġalu jħalli Malta u jmur jaħdem l-Iżvezja u sallum x'kien ix-xogħol tiegħu hemmhekk. Kont slajt u jiddin kelli kuntatti kum dajt naħdem ma' Joachim Lovgren u dajt naħdem bħala led normali ġol istalla kun nuħsib sabat iż-żwiemel. Kultant 6 u kultant 8, ġifiri ħafna xogħol. U wara 3 sur nofs bdejt naħdem bħala second trainer miegħu. U tani ċans ġifiri li
بديت يكون الديسيزيون اللي تينا جو الستالا وفريتك ومن هناك وعنا مشين فيه نبقى كل زي ملو كنا نصب زي ملوي هدا كزمين كنا نصب بريوني كنا نعمل شوال تا أوفيتشي وترينينج وفريتك جو الستالا ودوم تم 6 سنين جيفيري نبقى كنت مورتانت ستيغيت يوهانسن كنت موفي هايت ستوكهولم بالفاميليا ودوم نهدم سنة وما كنت نعمل أشياء شغل ديفرنت وكل كنت نعمل إكتر كل شيء محلات كنت نترين يزوي من وقصف زوي من شفت نال وكل مش ترى هذا من إيش تأيي تبارا من أول ما إن تشك تشك وكل لما بتجيني تشانس كنا باتوا لي من أنت بوست اسمه من هم ماستو تري في يترين يزوي من ستيفان هولتمان باتوا لي يا وكنت مرتوا لي الدولة حسن تي وشرط بقيت لستة شغل حالا ساكن ترين نترين يزوي من وفريت تترين يزوي من وتلفوناتي وهفنا هين Iżda sallum, li ma kien l-aktar zimel favorit li kellu fl-istallel tijaw Massimo Vassallum? Brioni. Kellu karattru pala ħabib, mux pala zimel biz. Maħraġu għu zimel ta' klassi kbira u biz, pero ma għandux dak il-karattru kif ta' battajt. Li jilab mija kun dal-affajt, maħraġu għu ta' zimel atletiku, zimel serju, jafxinu xol tijaw. Zimel professionali, Brioni jisu kien jisu kien jisu tarbija, tista tiħdu lemmu law miak u daw l-affarijiet. Bis pero biex nkun biex nejt il-verita miak li ter zimel kelli għalb ġo Sweden, meta kun ġo Sweden, jismu Addington. Jiġi hu zimel hu Brioni, mill-lommu mill-missier, u ġera 23 darba u rebaħ 21. Massimo x'jaħseb dwar il-limitazzjonijiet ta' Malta? Li nista' ngħid hekk dik bħala l-isport huwa limitat Malta, biss nies kapaċi għalma żwir ma ħafna Malta li ma jiżviluppawx it-talent tagħhom dak huwa ġed ieħor. Biss min jinqal għalma żwir ma ħafna Malta. Biss kull ma nista' ngħidlek da bħalma ta' jkollok talent fil-biljard jekk ma tilabx biljard f'mod internazzjonali ma tisix tajjeb. Tkun tilab il-futbol jekk ma titrengax ma' tim internazzjonali jew tiżviluppa t-talent tiegħek. Allura jiena ġieni daċ-ċans u Assolutament, meta tiġi nkuntat ma' dawn iż-żwiemel. Ix-xogħol jħafiflek. Għax dana biex iżomma kulħadd iżomma ġo rosu, dana m'hawnx trainer li jagħmel żiemel. Dana żiemel li twielet bħala żiemel tajjeb. Inti kull ma jkollok l-unur li tiġi nkuntat miegħu u tkompli dik il-ġerni ngħidu aħna. Biss m'hawnx l-ebda trainer li jagħmel żiemel tajjeb. Xie fissar ukoll għal Massimo Vassallo li żiemel preparat minnu jieħu sehem fil-prestiġjuża Prix d'Amerik u jkollu wkoll Pjazza Minn Tajjeb. Prix d'Amerik huwa li tlob dak huma l-ikbar żewġ tiżrijiet li għaw ġo d-dinja li għax l-isport Amerikan ukoll huwa kbir kollu li ma jogħġobni xejn. Prix d'Amerik kelli l-unur li konna fija t-tiġrija biss il-kbir u jekk tirbaħha. Li tieħu tieni ma' Ready Cash, żiemel bħal Ready Cash huwa unur kbir għax dak huwa żiemel li d-dinja mhix ħadd tara bħalu. U kif naqbad ngħidlek? Jiena daqsxejn sore loser. Jiġifieri dik il-ġurnata li nibda nkun kuntent bit-tieni post nieqaf minn ma' żwiemel. Biss però wara ftit jaqbżu l-ġister u tgħid ara ma għamilna xejn llum ħadd tieni bla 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 u mbagħad forsi u nofsija wara tibda tgħid ma mar tajjeb. Però kif qedlek dik il-ġurnata li nibda nkun kuntent bit-tieni post nieqaf minn ma' żwiemel. Għalhekk wara ma' Joachim Lofgren u anki Stig Johansen Vassallo ħadem ukoll ma' trainer professjonali Stefan Hultman, popolari fix-xena internazzjonali għal numru ta' żwiemel stabbliti bħal Maharaja. Kif kienet l-esperjenza ta' Vassallo ma' Hultman? Stefan Hultman huwa raġel kbir fiż-żwiemel. Għandu kapaċità kbira biex jitrenja żwiemel u kapaċi joħroġ it-talenti ġo fihom iż-żwiemel. Għalhekk dejjem ikollu ftit żwiemel ġo l-istalla biss joħroġ ħafna żwiemel tajbin minn ġo l-istalla tiegħu għax jekk naqbad nsemmilek iż-żwiemel tajbin li kellna dis-sena nibqgħu għawsu l-10 ta' bil-lejl jiġifieri. Biss però huwa bniedem li training jivvintaħ u s-sistema ta' training tiegħu tagħmel daw il-champions jiġifieri. Biss li tkun żiemel jifla għal dak it-training kollu għax jgħaddu ħafna żiemel minn ġolbib ta' qudiem jew għadhom ġolbib ta' barra mill-ewwel. Qabel ma ġie għall-btala f'Malta, sorsi ta' min jorbot fuqhom kienu qalulna li Vassallo kien se jitlaq lil Hultman biex ikollu esperjenza ġdida.
dan huwa minnu? Massimo Vassallo ħibqa l-Iżvezja, spiċċajt ġimilu fl-aħħar ta' wissu, fl-aħħar weekend ta' fl-ewwel weekend ta' Settembru, x'kellna żewġ żwiemel fid-derbi, ħadna t-tieni u t-tielet, xtaqt ħadna l-ewwel u t-tieni, però ma ngħixx. Biss issa waqaft mix-xogħol, biss xorta waħda għadni employee ta' Manhammar Stutteri, għax dawk għandhom iżwiemel kumpanija tat-tagħmir ukoll. Vol dir iċ-ċans tiegħi issa jew nimmur naħdem ma' xi ħadd ieħor fi żwiemel tat-tiġrija bħal spejt tal-kompetizzjoni jew inkella naħdem hemmhekk ma' żwiemel tal-breeding u noqgħod qiegħda ġol l-offiċċju nħares minn tiegħi bħal m'hemm oħrajn. Huma Massimo Clint Vassallo u kkunsidrat fost l-aktar sewwieqa stabbiliti f'Malta. X'kun tagħti kun hemm matul is-sena bejn l-aħwa Vassallo? Jiena dejjem kurzita kbira jkollu fuq Malta. Id-drawback l-għandi bħalissa li għaw ħafna tfalijiet u ġerreja ġodda u żwiemel ġodda. Alla dawk ma niftakarhom xin. Biss però nżommu kuntatt tista' tgħid kważi kuljum jiena u ħija. U jekk nitkellmu seba' darbit fil-ġimgħa forsi niġġieldu sitta minnhom imma dak kollox normali. Nistaqsi minn ikun għax kurzita minn ikun l-aħjar żiemel ġo Malta minn ikun sejjer hekk. Ukoll jien kurzita kbira fuq training kif jitrenjaw Malta. Għax Malta nbidlet ukoll, kif jidhru l-ħinijiet, kif nara jiena l-ħinijiet nbidlu mhux ta' barra minn Malta biss, nbidlu l-ħinijiet ta' Malta nbidlu tremendament ukoll. U l-Maltin kollha magħrufin għax dejjem biex jippruvaw jixtru żwiemel tajbin u naqra ħafna żwiemel li ġeneralment jimpruvjaw Malta ukoll. Vol dir jiena dik oġġett li jiena proud ħafna fuq. Is-sitt tiġrija kienet waħda minn tnejn riservata għal żwiemel tal-klassi gold fuq distanza twila wkoll ta' 2640 metru bin-numru wieħed debuttant Franċiż ta' 10 snin o Dubai misjuq minn Joe Muscat bit-tnej ġanitor Carmel Kawki bit-tliet ta' Nobel de Grimaud Andrew Spiteri bl-erba Marquis Penjalan Salvu Vella bil-ħamsa Chaco Bar Carl Caruana bis-sitta Quebec Raymond Mikallef bis-seba Odu Pestel Julian Farrugia bin-numru 8 Otas Fighter Pierre Caruana bid-disa Little Nick Darren Mitzi bl-10 Orion Duvomisel Frenchu Cassar bil-11 Osiris the Kids Clint Vassallo bit-12 Natif De Salvi misjuq minn Kert Saliba. Tiġrija li kif jingħata wkoll il-bidu tagħha qed nosservaw li qed imur ukoll quddiem dan in-numru 8 Otas Fighter li fetaħ ukoll dak il-vantaġġ ta' madwar tul ukoll fuq in-numru 5 Chaco Bar misjuq ukoll minn Carl Caruana u mbagħad wara dawn fit-tielet post jitla' wkoll Andrew Spiteri bin-numru 3 Nobel de Grimaud. Fil-waqt li tissegwu wkoll il-filmat ta' din it-tiġra saq nagħmel ukoll appell żgħir minn ħatijaj fejn nhar il-ħadd li ġej 30 ta' Settembru se ssir attività speċjali ta' tberik ta' bejjem u pezz taħt il-protezzjoni tal-Madonna tal-Grazzja fil-lokalità ta' Ħażebbuġ. Din l-attività tibda fit-8:30 ta' filgħodu u se jingħataw ukoll tifkiriet mill-isbaħ tal-okkażjoni. Għall-aktar dettalji qed jista' wkoll jaffiċina lil xi ħadd mill-organizzaturi fosthom is-Sinjuri Mario Farrugia jew inkella Joe Healy. Kif għadna attività ta' tberik ta' bejjem u pezz nhar il-Ħadd f'Ħażebbuġ. Nappellaw għalhekk l-issidin biex jattendu biħġarhom ukoll għal din l-attività. Intant, nerġgħu nikkonċentraw fuq din il-tiġrija sitt waħda li qed issir ukoll fil-korsi tal-Marsa fejn fl-ewwel post għadna naraw dejjem lil dan iż-żiemel ta' Pierre Caruana Otas Fighter segwit minn Hugh Carl b'Chaco Bar fit-tieni post u issa qiegħed jitla' fit-tielet pożizzjoni Raymond Mikallef permezz ukoll ta' numru 6 Quebec. Ikun Quebec li tnejn fuq in-naħa ta' barra fit-tielet post qed jipprova wkoll ilaħħaq mal-grupp ta' quddiem u mbagħad fir-raba' pożizzjoni għadna naraw ukoll il-Nobel de Grimaud li għandu kol dak il-vantaġġ żgħir fuq Frenchu Cassar u Orion Duvomisel li qed jokkupa il-ħames post.
għalhekk jibqa' jkollna dejjem lil-Otas Fighter fl-ewwel pożizzjoni. Otas Fighter segwit issa wkoll minn Chaco Bar u issa jitla' wkoll fit-tielet post tnejn fuq in-naħa ta' barranki dan iż-żiem l-Orion du Vomicel kif dawn il-partiċipanti tal-Klassi Gold jabdu għal darba oħra l-kurva ta' Xelluk. Il-kontroll issa qed jieħdu kompletament Karl Karwana b'Chaco Bar kif qed nes ukoll lejn it-tmim ta' din it-tiġrija. Chaco Bar segwit ukoll minn Orion du Vomicel, dwell interessanti bej dawn it-tnejn. Chaco Bar għadu wkoll quddiem segwit kif għadna minn Orion du Vomicel, però mingħajr tbatija is-suċċess se jkun għal Chaco Bar quddiem ukoll fit-tieni pożizzjoni għan-numru 12. Natif da Salvi u Kurt Saliba, Orion du Vomicel u Salvu Vella u Marquis Penjalan. Dan huwa l-filmat tas-seba' tiġrija klassi silver id-distanza 2640 metru. Min-numru wieħed Banki Ren, Rodney Gatt bit-tlieta, Borabs Hilo, Darren Mitzi bl-erba', Kozaq LJ, Misjuq miż-żagħżugħ, Anton Kassar. Bil-ħamsa Julian Port, Kevin Mifsut, bis-sitta Stone Creek, Etienne Mallija, bis-seba' Nida Chance, Charlie Camilleri, bit-tminja Stormy Sand, misjuq minn Jeffrey Pudge, bid-disa' Pampero, Maybe. Taħt il-gwida ta' Larsen Mifsut, bl-10 Rally Simb, James Briffa, bil-11 Orfej Kadesh, Michele Lull, bit-12 Nasdaq Duclosset, Eugenio Zerafa, bil-13 Triangle Kal, taħt il-gwida ta' Tony Tanti, bil-14 Cross Country FC, Marco De Bono, bil-15 Passion d'Ortige, Herman McKay. Kellna wkoll bil-16 lil Pajl Ufas, misjuq minn Joe Schembri. Iġrija li fija fil-fatt ikun dan iż-żiemel Pajl Ufas taħt il-gwida ta' Joe Schembri li għalkemm kienet jibda bl-aktar numru diffiċli irnexxielu Joe ipoġġih quddiem sa mill-bidu net ta' din it-tiġrija jkun segwit minn Darren Mitzi fuq in-naħa ta' ġewwa permezz ta' Borabs Hero u tnejn fuq il-naħa ta' barra miegħu qiegħed jitla' ukoll partiċipant ieħor f'din it-tiġrija fosthom qed naraw lil Marco De Bono permezz ukoll tan-numru 14 Cross Country FC. Iż-żwiemel tal-klassi silver osservawhom kif kollha qegħdin isegwu kważi lil xulxin kollha f'linja waħda b'dan iż-żiemel Pilu Fas ta' Joe Schembri jibqa' dejjem hu li qed imexxi lill-kumplament. Pilu Fas fl-ewwel pożizzjoni segwit ukoll din id-darba minn dan iż-żiemel ta' Darren Mitzi Borabs Hero u tnejn fuq in-naħa ta' barra ma' Darren qed jitla' wkoll Cross Country FC ta' Marco De Bono. Mbagħad fil-raba post naraw ukoll il-ġiri tal-numru 5 Julian Port ta' Kevin Mifsut segwit minn Larsen Mifsut u Pampero Maybe. Mbagħad wara Pampero Maybe jitlaw ukoll Etienne Mallija u Stone Creek. Iż-żwiemel tal-klassi silver issa jaqbdu wkoll dritta tal-faċċata tagħna fejn dejjem ikollna lill-Pilu Fas li jibqa' dejjem hu fl-ewwel pożizzjoni attakkat ukoll minn Cross Country FC, Pilu Fas Cross Country FC. Mbagħad nosservaw ukoll li għandna aktar żwiemel li tlajn b'saħħithom min-naħat ukoll ta' wara f'din it-tiġrija fosthom Etienne Mallija u n-numru 6 Stone Creek li inkredibilment poġġat ukoll dan iż-żiemel 6 fuq in-naħa ta' barra biex isib l-ispazju neċessarju Etienne kif qed jegżu wkoll dawn iż-żwiemel lejn it-tmiem ta' din it-tiġrija l-aħħar ftit metri għat-tmiem. Naraw il-qawwa li tilha biha bħalissa Stone Creek ikun Stone Creek li jinsab fl-ewwel pożizzjoni. Etienne Mallija jikkalkula d-distak bejn u bejn il-kumplament ta' żwiemel jaf li ma jistax jafda fl-aħħar metri wkoll jibqa' Stone Creek fl-ewwel post u nosservaw hawnhekk illi forsi kellna hawnhekk lil
dan iżjimel bil-numru 12 Nasdaq Duplosset ta' Genio Zerafa jew Banki Renta Rodney Gatt. Imbagħad waram ikollna l-istess Stone Creek u Julian Port fir-raba' post. Il-laqa li saret il-ġimgħa filgħaxija f'jum l-Indipendenza għalqet bit-8 u l-aħħar tiġrija Classic Gold id-distanza 2640 metru bin-numru 1 Nuwash Somoli, Alex Cortez bit-2 Keeping Quality, Charles Magro bit-3 Zombero Sol, Tony Tanti bl-4 Back in Bob, Charlie Camilleri bil-5 No Comprendo, Andrew Farrugia bis-6 Natif Delom, Ruben Galia bis-7 Podium, Julian Farrugia bil-9 Petrus Lubivier, Mark Desira, bil-10 Obi Van Kenobi, George Attartu bil-12 Pufwar Magic, Missiu minn Kerstin Galia. Tiġrija li kif għadna l-qeddin il-laqa tal-ġimgħa filgħaxija issa bħala laqa ta' tiġrijiet fil-Marsa jitkomplew il-ħadd illi ġej wara nofsinhar fejn issa nibdew neqilbu wkoll as-solitu rutina tagħna ta' tiġrijiet il-ħadd wara nofsinhar, però dettalji wkoll dwar dan inwasluhomkom f'edizzjoni oħra ta' tiġrijiet biss. Intant f'din it-tiġrija tal-Classic Gold it-tien waħda li kellna nhar il-ġimgħa beda tajjeb Ruben Galia permezz dan in-numru 6 Natif Delom. Feta dak il-vantazzaj fuq Andrew Farrugia u No Comprendo u fit-tielet post qed naraw ukoll il-Charlie Camilleri e Back in Bob. Ikun segwit ukoll mill-awċi Julian Farrugia permezz ta' Podium. Mbagħad wara Podium qed jitilgħu ukoll aktar partecipanti fosthom ukoll qed insibu min-naħat ta' wara tilha Kerstin Galia e Beauvoir Magic, Alex Cortez e Nuage Somoli u anki Mark Desira bil-numru 9 e Petrus Duvivier. Id-distanza baqgħet dik twila ta' 2640 metru, distanza li ntużat nhar il-ġimgħa tiġrijiet kollha ta' trott fejn hawnhekk ukoll nibqgħu dejjem naraw fl-ewwel post lil Natif Delom. Natif Delom li s'issa ma kellu l-ebda diffikultà li jżomm l-ewwel pożizzjoni għalkemm issa jkun attakkat it-tnejn fuq naħa ta' barra minn Alex Cortez u Nuage Somoli, ikun Nuage Somoli li attakka lil Natif Delom fl-ewwel post. Mbagħad fit-tielet pożizzjoni naraw lil No Comprendo segwit ukoll minn Podium fir-raba post kif dawn il-żwiemel tal-Classic Gold għadhom kemm dar ukoll il-kurva tal-lemin tagħna fejn nibqgħu nsibu lil Natif Delom fl-ewwel post attakkat minn Nuwash Somoli. Natif Delom, Nuwash Somoli u jersa għal darb'oħra viċin Julian Farrugia bin-numru 7 Podium. Il-veloċità tistgħu tinnutaw kemm qiegħda tiżdied ħafna l dawn iż-żwiemel fejn anki fir-raba' post issed jitla' Andrew Farrugia b'dan il-żiemel No Comprendo illi qed jitla' wkoll fir-raba' pożizzjoni kif issa naraw kif ħajsegwu wkoll l-aħħar 400 metru kif se jkunu wkoll l-aħħar 400 metru għal dawn iż-żwiemel li qed jieħdu sehem f'din it-tiġrija tal-Classic Gold b'Ruben Galia jibqa' dejjem fl-ewwel post b'dan il-żiemel Natif Delom attakkat ukoll fuq naħa ta' barra minn Charlie Camilleri u l-numru 4 Back in Bob ikun Back in Bob li timur ukoll qudiem bħalissa segwit ukoll minn Podium Back in Bob u Podium u jtemm l-ewwel Back in Bob fit-tieni post Podium fit-tielet post No Comprendo u fir-raba' post jispiċċa wkoll Tony Tanti b'Zombrero San. Dawk l-aħħar immaġni ġew fit-tmiem edizzjoni oħra ta' tiġrijiet biss. Tiġrijiet biss jitkompla wkoll issa mill-ġimgħa d-dieħla meta nidħlu wkoll fl-iskeda tal-ħarifa u matul iskeda tal-ħarifa tiġrijiet biss jixxandar it-tlieta fis-seba' ta' filgħaxija. Ħudu nota wkoll għamlu l-appuntament tagħkom għal magħna għal nhar it-tlieta li ġej fis-seba' ta' filgħaxija. Nirringrazzjakom għal darb oħra tal-attenzjoni u nsellmilkom.